Bħala Kunsill Lokali ovvjament din hija domanda topika tista' tgħid tal-Kunsill Lokali ta' San Ġiljan għax infatti ħafna residenti jistaqsu lilna hija domanda li kulħadd jistaqsa fuq Facebook u infatti wkoll waqt intervista passata wkoll saqsiru li jekk bħala Kunsill Lokali aħna nirrappreżentawx lir-residenti jew lill-komunità kummerċjali. Fil-verità mhijiex xi ħaġa faċli għax kif qed ngħidu kif tista' tara l-interessi ta' dawn iż-żewġ komunitajiet mhux dejjem huwa l-istess. Imma ovvjament ix-xogħol tal-Kunsill Lokali huwa dak li ilaqqa ż-żewġ partijiet u jipprova joħloq bilanċ fl-iżvilupp kwalunkwe apparat tal-lokalità li ilaqqa l-interessi u l-bżonnijiet tal-komunità kummerċjali ma' dawk tal-komunità residenzjali. Mela jien naħdejn naħseb ikun responsabbli kif qatt fil-passat li jkun responsabbli li jiena naħbad u ngħid x'għandu jsir biċ-ċelebrazzjoni ta' San Patrizju naf li kien hemm kunsillier oħra u anke s-sindku li tkellem f'dan ir-rigward. Ovvjament id-deċiżjoni jien m'iniex hawn member, ovvjament din hija deċiżjoni li tittieħed jieħodha l-Kunsill Lokali. F'intervista passata kont għadt li rigward il-ċelebrazzjonijiet bħala Kunsill aħna obbligati li noħolqu koordinament mal-komunità kummerċjali biex daw iċ-ċelebrazzjonijiet jollu l-inqas impatt possibbli fuq ir-residenti. Ħafna nies femmuha din dan l-istatement li bħala Kunsill we're condoning qed naqblu ma' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Fil-verità, il-krux kollu tal-kwistjoni hija ta' jekk inti bħala Kunsill Lokali anke għaliex dawn huma ċelebrazzjonijiet spontani aħna min-naħa tagħna xogħolna u koordinament aħna maħniex l-organizzatur ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet. Jekk aħna min-naħa tagħna ma noħolqux, ma nidħlux bħala coordinators ta' dawn l-organizzazzjonijiet, x'jiġri? Kulħadd jimxi għarrieħu mill-istabilimenti kummerċjali u ikollok kaos aktar milli fil-verità jinqala. Min-naħa tagħna bħala Kunsill nippruvaw nagħmlu l-aħjar tagħna biex nikkoordinaw bejn sibien differenti ta' bars, traffik aħjar, traffic management aħjar fl-area u nippruvaw kemm jista' jkun nimminimizzaw il-problemi. Kunsillier sħabi kienu qalu wkoll li jipproponu li din l-attività tiċċaqlaq l-istima ta' qari ukoll f'post fuq Facebook. Għalkemm hija soluzzjoni possibilment, possibilment, ma solvix il-problem kollha. Għas-sempliċi raġuni li jekk inti drajt u tippreferi tiċċelebra dawn l-affarijiet ġewwa San Ġiljan, ngħidu l-verità. San Ġiljan sar sinonimu ma' ċelebrazzjonijiet, jiġifieri jekk għandek ċelebrazzjoni ta' elezzjoni, ta' World Cup, ta' Champions League, whatever, il-festa li fisa. Huwa sinonimu li inti ħadmur tiċċelebra f'dik il-lokalità, ġifieri li inti tajt ħanaqbad unċaqlaq l-event barra minn San Ġiljan m'għandekx garanzija li n-nies xorta mhux ħajmur San Ġiljan u kapaċi nqala l-każ jisibu l-konservazzi waħda u koordinament ovvjament ikun lacking u l-problemi jibru fil-verità. B'ammont forsi jinqas ta' nies għax ovvjament jistgħu jinqasmu post ieħor, imma m'għandekx garanzija li ħassolvi il-problema kollha. Aħna min-naħa tagħna ovvjament l-interessanti kif ngħid waqt l-intervista huwa residenti. Ovvjament li hija xi ħaġa li tiġi diskussa b'mod informali min-naħa tal-Kunsill Lokali u nittama li fil-leġislatura futura ikollna ċans ukoll wieħed minnhom ikollna ċans niddiskutu aktar din l-issue għal tal-residenti.